Il-Gvern se joħroġ sejħa ta' espressjoni ta' interess għal bastiment bilan li fuqu jinżammu migranti fi kwarantina. Dan intqal fi stqarrija fejn intqal li l-Gvern qiegħed jaħdem bis-sħiħ biex inaqqas il-wasliet lejn Malta, tant li fl-aħħar ġimgħat eluf ta' migranti li bdew il-vjaġġ mill-Libja kienu salvati fl-ibħra Libjani u ttieħdu lura minn fejn bdew il-vjaġġ. Ġie rrimarkat li baqgħet għaddejja wkoll il-ħidma r-relokazzjonijiet u ritorn ta' persuni li ma jkunux eliġibbli għal protezzjoni. Il-Gvern qal li minkejja dan kollu jibqgħu jinqalgħu każi fejn fl-ibħra Maltin l-għażla tkun bejn jekk jissalvawx persuni li jkunu qegħdin jerqu jew jekk jitħallewx imutu. F'dawn il-każijiet il-Gvern qal li Malta ma jkollix għażla ħlief li ssalva skont l-obbligi legali u internazzjonali tagħha li bihom hi marbuta. L-istqarrija tal-Gvern qalet li sal-lum diġà ttieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa fil-każijiet fejn instabu immigranti pożittivi għal COVID-19 u dawn dejjem inżammu iżolati. Qal il-Gvern fetaħ klinika f'Ħalfar operata mill-Organizzazzjoni tas-Salib l-Aħmar. Il-Gvern saħaq li f'dan l-istadju huwa jħoss li għandu jkun hemm ukoll l-għażla li ntuża dan il-bastiment biex is-sitwazzjoni tkun ikkontrollata u amministrata b'mod aħjar. Il-Gvern spjega kif dan il-bastiment irid jikkumplementa l-ħidma tal-Gvern Malti li hija qabel xejn iffukata fuq il-prevenzjoni tal-wasliet u l-użu tiegħu huwa maħsub għal meta l-Forzi Armati ta' Malta ma jkollhomx għażla ħlief li jsalvaw persuni li jkunu qed jerqu. Intant fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa intqal li 33 immigrant li l-erba' iddaħlu f'Malta ġew iżolati u sarilhom test tal-COVID-19. Intqal li 17 minn dawn it-33 immigrant ittestjaw fil-pożittiv. Il-Gvern irrimarka li bħalma hija l-proċedura normali l-immigranti li jaslu bil-baħar jinżammu immedjatament fi kwarantina u jiġu ttestjati. L-immigranti li nstabu li huma pożittivi se jibqgħu jinżammu f'iżolament f'parti fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalfar u l-bqija tal-immigranti li ma rriżultawx fil-pożittiv se jibqgħu fi kwarantina u jiġu segwiti.